Fis-7 snin li ġejjin il-Gvern huwa kommess li inizjalment jikkommetti 15 miljun euro permezz ta' fondi Ewropej fi strumenti finanzjarji bħal Jeremy u l-SME Initiative. Dan l-investiment għandu jwassal sabiex l-intrapriżi żgħar u medji ikollhom l-opportunità li jibbenefikaw minn madwar 90 miljun euro f'self vantaġġjuż. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari Ian Borch għal Fondi Ewropej waqt konferenza stampa li saret l-4 filgħodu fil-bini tal-kumpanija White Brothers Limited fil-Marsa. Qegħdin inħabbru li inizjalment il-Gvern qed jikkommetti ruħu li għas-7 snin ġejjin ipoġġi għad-dispożizzjoni 15 miljun euro illi bil-mod ta' kif jaħdmu strumenti finanzjarji jpoġġu għad-dispożizzjoni tal-industrija b'90 miljun valur illi huma jkunu jistgħu jeċċedu għalihom. White Brothers Limited hija waħda mill-kumpaniji li benefikat mill-inizjattiva Jeremy. Permezz ta' din l-iskema hija ser tkun qed testendi l-ħidma tagħha għal bażi ġdida f'Ħalfar. Dan bilan li tkompli tifrex l-operat għal setturi oħra fil-qasam tal-loġistika bit-tiswija tal-vetturi u l-manutenzjoni tagħhom fost oħrajn. Fil-preżent, White Brothers qed timpjega madwar 40 ħaddiem, iżda grazzi għal dan it-tkabbir, l-kumpanija se tkun qed iżżid l-impjegati tagħha. Stqar dan wieħed mid-diretturi tal-kumpanija f'kummenti li tal il-One News. Permezz ta' skemi bħal dawn fejn se jiġu investiti dawn il-flus f'bażi fejn aħna l-kumpanija tagħna tkun tista' tagħmel maintenance tal-vetturi numerużi tagħha, iċ-ċansis huma li anki jiżdiedu l-impjiegi. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch fakkar kif matul l-aħħar sena kien hemm 190 intrapriża żgħira u medja li benefikaw mill-inizjattiva Jeremy. Dan qed iwassal sabiex diversi kumpaniji jsiru aktar kompetittivi billi jżidu jimmodernizzaw jew jiddiversifikaw l-operat tagħhom. Ian Borch temm jgħid li skemi bħal dawn qegħdin iservu bħala inċentiv sabiex filwaqt li jkunu salvati l-impjiegi eżistenti ikomplu jinħolqu aktar impjiegi ġodda.